Io sono Carlo Fiorini, il compositore di Nil Produzioni, Produzione Fido. La produzione è basata su il kelp, ma al fine dell'intervista, a lui li bisogna vedere il kelma kelp, ma cucciolo. Io clip, cucciolo. Allora, io sono il compositore di una produzione teatrale basata su Cucciolo. Ma l'ultima cosa che ho fatto è stata una cosa che mi ha fatto trasmettere la mia vita. Allora, quando ero perplesso, Sean ha scritto l'impressione tiegħi ta' Cucciolo. Why not? No challenge. U nibda naħdem fuqha. Allura l-ewwel ħaġa li għamilt kien irriċerkajt l-onomatopeji li jagħmlu l-kuċli. Onomatopeja hija waqt ħoss li bil-vuċi umana nimitaw ħoss oltre il-vuċi, pereżempju ta' ngħidu traxxa xi x-xita dik hija onomatopeja għax qed nimitaw il-ħoss tax-xita li jaqa' mal-art. U jiena għal din il-produzzjoni imitajt il-ħsejjes li jagħmlu l-kuċli. U sibt li hemm il fuq minn 100 onomatopeja differenti f'lingwi differenti. Imbagħad għal fini tal-produzzjoni, peress li l-produzzjoni ħassir fil-miftuħ u għal familji bil-kuċli tagħhom, qed mela l-istrumenti li ħanuża apparti kor, ħajkun hemm kor Malta, ser ikun hemm ukoll instrumenti żgħar tal-perkussjoni li apparatament jogħġbu lill-kuċli. Ma m'għandix esperjenzi kbar fejn jidħlu l-kuċli. Istendu ngħid li meta ġieli kont indoqq il-pjanu, il-kuċlu kien jipprova jintona għal dak li qed indoqq. Dik kienet biex ngħidlek l-uniku esperjenza fil-qasam tiegħi mal-sħabna l-kanini. Mela, din il-kollaborazzjoni bejn Teatru Malta, Manifesto Poetiko u jien fakkritni daqsxejn fil-sitwazzjoni tal-opra ta' Richard Strauss, Ariadna u f'Naxos, fejn għandek l-ewwel qatt biex ngħidu hekk hija nippreparaw x'jista' jsir il-produzzjoni. Mbagħad immorru għall-produzzjoni u jinqala minn kollox. Fakkrit daqsxejn fil-kollaborazzjoniet li kien ikollhom Merce Cunningham u John Cage fejn wieħed kien jaħdem il-mużika, l-oħor jaħdem il-koreografija, mbagħad jiltaqgħu flimkien u ssir performance li taħdem. L-ewwel moment li Sean kellimni fuq il-proġett għatlu qed titġennen. Le għalli le b'serjetà ma xċajta le nafxi nagħmel, ma qed bla dubju, qed imma kurjuż biex nara l-effett li ħajkun hemm dawk il-familji kollha li ġejjin bil-kuċli tagħhom biex iraw play fuq il-kuċli. U ovvjament ħajkun hemm interazzjoni sfrenata, żgur mhux forsi.